Fil-port il-kbir għada ser issir ir-regatta tradizzjonali tal-Vittoria. It-tnejn filgħodu il-parteċipanti bdew jagħmlu l-aħħar taħriġ għal ġurnata importanti. Lejlet jum il-Vittoria iltqajna ma' Maximilian Mamo mill-klabb tar-regatta ta' Bormra li minn ta' 13-il sena beda jinteressa ruħu fil-qdif. Maximilian għalilna li biex jieħu sehem fir-regatta jeħtieġ ħafna xogħol u sagrifiċċju. Dan l-isport huwa l-isport tiegħi. Ġifieri għandek żewġ regatti fis-sena u li hija jew ġiet tajba jew ġiet ħażina. Ġifieri hija importanti ħafna għax tagħmel dak is-sagrifiċċju kollu u tista' jew tfalli jew tirbaħ. Hija importanti. Eċċitata l-għada Maximilian għalilna li l-ħin kollu jaħseb fil-mument tat-tellieqa sabiex jagħmel l-aħjar li jista'. Moħħni x'se nagħmel għada l-iktar kif ħanqasam it-triq tiegħi u li jiena l-importanti li naqdef għada bħalma naqdift fit-training.